Insellmilkom u nilqakom għal edizzjoni oħra ta' Bimħatra li diġà nsejt. Miegħi llum fl-istudju il-Kaptan Patrick Kalleja, wiċċ familjari hekk kif jidher b'mod prominenti fil-filmati li kienet ħejjit l-Air Malta lura fl-2013. Kif beda l-karriera tiegħu il-Kaptan Patrick Kalleja? Fejn tħarreġ? Jiena l-avjazzjoni dejjem kienet interessani, però fil-verità x-xewqa tiegħi dejjem kienet li insir helicopter pilot. U niftakar eżattament ftit wara l-ħriġ mis-sixth form. Ħarġet applikazzjoni mal-armata biex tidħol officer cadet, ma kienx taħriġ ta' pilota, però kien biex tilħaq uffiċjal fl-armata. U għadd mela nibda pass u l-ewwel nipprova nidħol fl-armata biex jekk eventwalment tiġi possibilità li jkun hemm ċans li ssir helicopter pilot tal-inqas inkun diġà qiegħed fl-armata biex inkun nista' napplika biex insir helicopter pilot. Li ġara waqt li qed tagħmel il-kors tal-Officer Cadet mal-Armata, kienu ħarġu l-applikazzjonijiet mal-Air Malta darba għal-pilota mal-Air Malta. Ovvjament kelli nieħu deċiżjoni u kont deċidejt li nitlaq mill-Armata u nidħol fil-kors ta' pilota mal-Air Malta. Tajjeb ħafna. L-esperjenza tiegħek bħala prim uffiċjal mal-Air Malta fuq il-Boeing 737-200 u aktar tard fuq il-Classic, kif kienet? L-ewwel bdejna ovvjament it-taħriġ mal-Air Malta barra minn Malta fuq ajruplani żgħar u mbagħad meta ġejna lura ġejna aċċettati biex nibdew il-taħriġ tagħna fuq il-Boeing 737-200. Kien ajruplan għalkemm kien għal żmien sofistikat, kien relattivament sempliċi compared mal-ajruplan li tajjarna aktar tard. Id-differenza kbira bejn ajruplan żgħir u meta tibda tajjar ajruplan kbir tal-passiġġierija li ħafna drabi kollox jiġri ħafna iktar malajr għax il-veloċità tal-ajruplan ta' passiġġierija ħafna ikbar, taħseb ħafna iktar. Ovvjament it-training inizjali jindirizza dawn l-affarijiet. Fil-fatt kont se nistaqsi kif sibta tranzizzjoni għal fuq l-A320? Tajjeb nfakru l-Air Malta kienet waħda mill-launch customers tal-Airbus A320. U meta tqis is-sistem li kellu l-Airbus A320 dak iż-żmien 30 sena ilu kien ajruplan kompletament sofistikat b'sistemi ġodda biex taqleb minn fuq 737-200 li kien bażiku. Għal fuq it-320 kienet tranzizzjoni interessantissima x'inti kemm fil-mod kif l-informazzjoni kienet spjegata lill-pilota, kemm fil-mod tas-sistemi tiegħu, kemm fil-mod biex ittir kien kompletament differenti. Ajruplan li sal-lum jekk tara għadu kważi bl-istess sistemi u għadu avanzat. Ma tista' timmaġina 30 sena ilu kien kważi xokk inizjalment li taqleb l-ajruplan kompletament bażiku għal fuq it-320. Il-ħadd kaptan, x'kienu l-isfidi l-ġodda meta għaddejt min-naħa tal-lemin għax-xellug tal-ajruplan? Kemm il-kaptan u kemm forsi li nafu bħala co-pilot il-first officer qed titajjar l-ajruplan. Għarti meta tiġi għal-fażi biex issir kaptan, iċ-challenge kbira hija il-mod kif inti sa torganizza u sa timmanagja ajruplan u l-mod kif sa tieħu deċiżjoni. Għaliex finalment il-kaptan huwa l-bniedem responsabbli li jinqala x'inqala kemm fuq titjira kollox normali. Jew f'eventualità li jista' jkun hemm xi ħaġa li mhux qiegħda daqshekk normali forsi f'każ ta' emerġenza, il-kaptan huwa l-persuna li finalment jieħu dik id-deċiżjoni. Allura ħafna mit-training ta' kaptan jindirizza il-mod kif individwu jieħu ċerta deċiżjonijiet billi jsib l-iktar informazzjoni ideali għal dik id-deċiżjoni biex id-deċiżjoni tkun l-aħjar waħda li tkun tista' tieħu. Tajjeb ħafna. Nitkellmu dwar it-titjira mar Red Arrows lura f'Settembru tal-2014. Inti kont element fundamentali flimkien mal-Kaptan Ferrando. X'kienu l-isfidi? L-ikbar sfida hija li fil-verità inti qed tipprova tippjana t-titjira. Aħna normalment intiru fuq titjira ta' passiġġieri, però dik kienet kompletament differenti. Però bħal kull sfida oħra tieħu l-opportunità illi titgħallem minnha organizzajna ruħna fejn tejna nippruvaw nidentifikaw dak kollu li kien hemm bżonn għal din it-titjira u nieħdu jekk kien hemm xi riski li kien hemm fiha nieħdu dak il-prekawzjonijiet kollha biex jew neliminaw ir-riski jew naqsu dar-riski. Dik eżempju identifikajna r-rotta ideali ma nistax dik kienet waqt l-air show, mela ridna nkunu ċerti illi ovvjament it-titjira tkun safe, però mbagħad ma nistax kien hemm dawk l-ispettaturi kollha qed jistennewna illi jaraw din il-famuża titjira. Allora identifikajna l-aħjar rotta kienet illi nintaqgħu ma' Red Arrows il-barra mill-belt fuq il-baħar. Nidħlu minn fuq il-belt ninżlu f'ċertu għoli għal fuq l-airport,
mbagħad minn hemmhekk nerġgħu nitilgħu ngħaddu fuq ħaddingli, nerġgħu ndur fuq il-baħar, nerġgħu niżlu min-naħa l-oħra. Identifikajna u għamilna proċeduri każ ta' emerġenza, kemm xi ħsara teknika fl-ajruplan, identifikajna wkoll x'kienu sa jkunu l-limiti tat-temp ta' kienar. Wara li għamilna dal-eżerċizzju kollu, konna batnieh il-Rederos biex jaraw min-naħa tagħhom kienx aċċettabbli u konna rċevejna li kien kollu aċċettabbli. L-unika requirement li kienu għamlulna li dak kienar tat-titjira qabel it-titjira kien se jkollna briefing speċifiku bejna il-crew li konna ħanoperaw l-aeroplan tal-Air Malta u l-piloti tagħhom li kienu se jdiru dakinhar. Fil-fatt issa se nistaqsik jekk kienx hemm xi għajnuna mingħata ta' Red Arrows dwar kif għandu jsir formation flying. Fil-fatt huma mal-esperti tas-settur. Għalina kienet faċli għaliex konna minna preparazzjoni intensiva ħafna. U meta ġifejna minn għandhom il dak kollu li preparajna kien aċċettabbli, allura tieħu l-konfidenza li kulħadd jaf x'inhu jagħmel. Però ovvjament dakinhar kienu talbuna ċertu requirements li kellna ntiru, bħal Kaptan Ferrando kellu jtir mingħajr ma juża l-autopilot. Jien kont responsabbli bil-komunikazzjoni bejni u bejn il-piloti tagħhom eżattament x'konna se niftehmu fil-komunikazzjoni, fejn se nintaqgħu, meta ħajkunu position x'kienet kellha tkun il-komunikazzjoni. U minnaħtaħom ukoll spjegawna il-mod kif kellna nduru biex tagħmilha kemm faċli għalina u kemm faċli għalihom biex isegwu kull manuvra għal dik it-titjira partikolari. L-Airbus A320 kemm huwa ajruplan maħluq biex itir f'din it-tip ta' formazzjoni? Żgur li mhuwiex iddiżinjat biex itir f'din it-tip ta' formazzjoni. Huwa ddiżinjat bħala ajruplan ta' passiġġieri, ċertu kumdità biex ikun stabbli ħafna, anke ċertu sistemi li llum jintużaw fl-avjazzjoni ċivili. Dik eżempju, aħna fuq l-Airbus għandna sistema li jekk ajruplan jiġi viċin tagħna anzi jtina allarm biex nevitawh. Żgur li ma kienx sistema li kellna bżonna dakinhar, anzi kien kontrarju, kellna nagħmlu proċeduri li dakinhar dik is-sistema nitfuha għal dik it-titjira partikolari, jiġifieri ma kienx l-ajruplan ideali, però kif għadna jekk inti tipprepara ruħek kif suppost, allura mbagħad l-affarijiet ikunu aktar sempliċi. X'kienu l-aktar affarijiet li ħabtuk jew forsi inkwetawk biex proġett bħal dan finalment seta' jseħħ? Kif għandna preparazzjoni għas-septant kienet tajba, illi ma konniex inkwitati, l-inkwit li kellna iktar ma bdiet toqrob il-ġurnata, kienet illi jew toħroġ xi ġurnata kera li ma stajniex intiru għax ovvjament konna ħaniżlu fil-baxx ħafna, jew irridu nifhmu wkoll li aħna konna qed nużaw ajruplan tal-Air Malta l-air ssir f'Settembru. Fil-pik illi aħna nkunu qed nużaw l-ajruplani għall-iskeda tagħna ta' passiġġieri. Dan l-istess ajruplan fil-għodu ntuża fuq service ta' passiġġieri. U wara t-titjira tagħna sija wara kien reġa' titir biex imur jagħmel servizz ta' passiġġieri. Allura kellna wkoll il-ħsieb jekk kan jista' jkun dakinhar tinqala xi delay fuq xi titjira, ma kunx l-ajruplan ma jisalx fil-ħin. Kellna pjan li nużaw ajruplan ieħor, però ovvjament l-ammont ta' ajruplani li għandna huwa li hu. F'dak is-sens iva, kien hemm naqra loġikament, imma li nisperaw li d-dakinhar jaħdem kollox kif suppost biex ikollna l-ajruplani fejli bil-titjira famuża. X'inhuma l-kwalitajiet fundamentali li bdott għandu bżonn biex itir ma' Red Arrows? Formazzjoni kif għamilt inti fl-2014? Irid ikollok element ta' disciplina, element li tifhem li inti parti minn skwadra u kull manuvra li ħatamel inti ħad effettwa l-oħrajn. Jiġifieri barra l-element kbir ta' disciplina tkun team player li kemm aħna fil-cockpit konna tlieta minn nies li kulħadd kien jaf x'kien ir-rwol tiegħu, kulħadd kien jaf eżattament x'rid jagħmel f'dak il-ħin u bla dubju għall-pilota li kienet ittir li dakinhar kien il-Kaptan Ferrando, element ta' flying skill li tkun qed ittir b'mod perfett ħafna biex l-ajruplani kollha tagħmel aktar faċli għalihom li jsegwu waqt il-formazzjoni. Ir-Red Arrows imponew xi forma ta' regolamenti fuq dak li jrid isir min-naħa tagħkom? Il-regolament wieħed minnhom kien kif għadna li kellna ntiru mingħajr l-użu tal-autopilot. L-oħra kienet ukoll niftakar li konna tlabnihom li meta ngħaddu l-ewwel darba fuq il-belt tal fuq l-airport u għal barra konna ħatiru madwar 250 mil fis-siegħa, però mbagħad aħna u ġejjin lura konna tlabnihom hekk hux possibbli ntiru daqsxejn iktar bil-mod, konna nafu li r-Red Arrows kienu meta jużaw l-smoke tagħhom kienu ħajsaw il-bandiera Maltija. U ridna li forsi l-ispettaturi jieħdu naqra iktar ħin li jaraw għadi.
U l-agreement li kellna magħhom li meta konna noħorġu fuq il-baħar u aħna ġejjin lura bil-komunikazzjoni bejnietna nippruvaw nislawjaw kemm jista' jkun li jkun aċċettabbli għalihom. Però niftakar li bejna nislawjaw u ħin minnhom kellhom naqalna li definitely ma nistax nislawjaw iktar. Waħda mir-raġunijiet kienet li fil-verità huma biex jużaw is-sistema tal-ismok tagħhom irid ikun hemm ammont ta' trust ħieles mill-magni tagħhom, l-għura jekk tipprova tislawja dan ma kien se jkun available u l-iskop kien kollu tal-bandiera Maltija kien jintilef ekku. Ngħaddu għall-aħħar domanda. X'inhuma l-ambizzjonijiet tal-Kaptan Kallejja wara karriera ta' kważi 30 sena mal-linja tal-ajru nazzjonali? Infattini il-karriera tiegħi fl-avjazzjoni kienet kollha mal-Armata. U l-Armata tatni ħafna lili, ġifieri tatni esperjenzi bħal dawn, però tatni wkoll l-opportunità li nikber anke personalment fil-mod kif nara ċertu affarijiet. Inħoss li għandi il-dover li nagħti xi ħaġa iktar lura lejn l-Armata u għal-futur viċin m'għandi l-ebda ħsieb li mmur imkien iktar li fl-nibqa' mal-Armata. Però ir-realtà hija wkoll illi wara żmien twil fl-avjazzjoni, żmien twil it-tir jista' jkun il-bniedem jibda jikkonsidra aktar tard jekk għandu xi parti tal-ammont jew forsi ħares lejn opportunitajiet oħra. Jekk ikunux fl-avjazzjoni għadni ma deċidejtx. Jista' jkun li jkunu l-bogħod mill-avjazzjoni forsi jkun wasal iż-żmien li ngħid tgħid biżżejjed 35 sena, 37 sena ma nafx kemm u forsi jkun wasal li inħares lejn xi ħaġa oħra u nagħmel xi ħaġa oħra li forsi jiktar bħala qalbi mhux bħala xogħol, però forsi bħala nawgurawlek dejjem. Grazzi. U b'dik l-aħħar domanda, wasalna fil-konklużjoni ta' edizzjoni oħra ta' Bimħatra li diġà nsejt. Nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja lil Kaptan Patrick Kallejja li kien magħna llum fejn tkellimna fuq avveniment mill-aktar importanti fl-istorja tal-avjazzjoni Maltija, meta ajruplan tat-tip Airbus A320 tar flimkien ma' tim aerobatiku tal-qawwa tal-ajru Ingliża ir-Red Arrows. Grazzi tal-li segwejtuna u għamlu appuntamenti oħra għal magħna fuq mavio.org. Tislijiet.